Waqt diskussjoni maż-żgħażagħ bit-tema I'm for Good Politics, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela tenna li din il-ġimgħa se tkun waħda storika, dan kif nhar il-ġimgħa se titnieda l-Viżjoni Malta 2050. Għalhekk li nhar il-ġimgħa inniedu l-Viżjoni Malta 2050 li fiha settur se tkun qed tfisser bidliet pożittivi tanġibbli għall-poplu tagħna. Bidliet għall-pensjonanti tagħna, għall-istudenti, għas-self-employed, għall-ħaddiema kollha ta' dan il-pajjiż, għan-negozji tant importanti ġewwa pajjiżna. Il-Malta Vision mhijiex dokument fl-astratt. Il-Malta Vision hija setta miżuri li jimpattaw fil-konkret liċ-ċittadini ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru spjega li din il-viżjoni se tiffoka fuq tkabbir ekonomiku u sostenibbli b'enfasi fuq il-kwalità aktar mill-kwantità. B'Malta li tkun pajjiż reżiljenti u b'sistema edukattiva moderna li tinkorpora fiha l-bżonnijiet tal-lum filwaqt li jsir użu aktar għaqli tal-art u l-baħar li pajjiżna umoni bihom. Intant il-Prim Ministru nota l-importanza taż-żgħażagħ fit-twettieq ta' din il-viżjoni. Illi fuqkom għandkom responsabbilta' ikbar milli għandi jien fuq issa, għaliex xogħol li se jkun illi nnedija din il-viżjoni, iżda xogħolkom se jkun li timplementawha. U meta nara tant talent miġbur hawnhekk, tant ħeġġa biex inkomplu nġibu din ir-riforma pożittiva ġewwa pajjiżna, hemmhekk qalbi tkompli titqawwa x'ngħid kemm verament għandna ġenerazzjoni żagħżugħa li hija mexxejja llum u se tkun ukoll il-mexxejja ta' għada. Waqt l-istess attività l-Prim Ministru ħabbar li minn din il-ġimgħa se tidħol fis-seħħ żieda ta' 15% fl-istipendji ta' 17,000 student kif imwiet fil-baġġett ta' din is-sena. Sostna li dawn iż-żidiet fl-istipendju flimkien ma' ħemel ta' miżuri oħra li Gvern Laburista tal-iż-żgħażagħ tul dawn l-aħħar snin se jkomplu jwasslu l-importanza tal-edukazzjoni fil-ħajja tagħna. Jekk kieku kellkom issaqsuni raġuni waħda ta' kif aħna rnexxielna nsaħħu b'dal mod tant qawwi s-suq tax-xogħol tagħna kienet l-investiment fl-edukazzjoni. U propju din il-ġimgħa ser ikollna iż-żieda mħabbra fl-aħħar budget tal-istipendji dik ta' 15% illi se tkunu qegħdin tirċievu għall-ewwel darba l-istipendju hekk miżjud. Il-Prim Ministru temba appell sabiex mit-tnedija tal-Viżjoni Malta 2050 nagħmlu mument ta' gburija nazzjonali favur aktar ġid. Nhar il-ġimgħa huwa l-bidu ta' ħolma ġdida l-pajjiżna, jaħalli wettquha flimkien ejja naħolqu s-suċċess illi fuq huwa mibni pajjiżna, inkomplu nsaħħu dak is-suċċess u rrid li intom tkunu flimkien miegħi biex inkomplu mmexxu l qudiem dawn is-suċċessi li rnexxielu u se jkompli jġib pajjiżna.